Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa ġie Ġesu qatt f'nofshom u qalilhom: Il-paċi magħkom. Kif għalhekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli jferħu meta raw il-mulejja. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Il-paċi magħkom. Kif missieri bat lili hekk jiena nibgħat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispiritu Santu. Id-dnubiet ta' dawk li taħfru ikunu maħfura u d-dnubiet ta' dawk li żommu ikunu miżmuma. Wieħed mit-tnax Tumas imlaqqa mit-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: Rajna il-mulejja. Iżdu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer, jekk ma nqejjeġ sebej fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemmenx. 8 ijiem wara d-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas kien magħhom. Il-bibien kollha kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qatt f'nofshom u qalilhom: Il-paċi magħkom. Imbagħad qal lil Tumas: Newwel sebek il hawn u wara jdejja, u ġib idek u qiegħda fuq ġenbi. Qis li ma tonqos fik il-fidi iżda emmen. Wieġbu Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu biex intom temmnu li Ġesu u l-Messija bin Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Wara li l-ħadd li għadda ħna iċċelebrajna il-festa tal-Għid il-Kbir, ġifieri l-qawmien ta' Ġesu mill-mewt, issa f'dawn il-ħdud li ġejjin, ġifieri l-ħdud tal-Għid, il-Knisja se tpoġġilna diversi Vanġeli fejn Ġesu ser insibuh jiltaqa' mal-Apostli biex jurihom li hu tassew qam minn bejn l-imwiet. Is-silta li qrajna llum f'dan it-tieni ħadd tal-Għid naraw il-Ġesu li jidher lill-Apostli tiegħu u naraw in-nuqqas ta' wieħed mill-Apostli ġifieri dak ta' Tumas. Ġesu f'din l-ewwel dera tiegħu lill-Apostli narawh jagħti 3 rigali importanti lill-eżis tiegħu. L-ewwel itihom il-paċi. L-Apostli li kienu magħluqin fiċ-ċenaklu ċertament li jibqgħu imbelħin b'din id-dera ta' Ġesu. U Ġesu minflok ma jċanfarhom għal dak li għamlulu meta abbandonawh, huwa itihom il-paċi, ir-rigal tal-paċi. U ċertament l-Apostli dan ir-rigal verament iħossuh balsmu wara li huma kienu abbandonawh. It-tieni rigal li Ġesu jagħti l-Apostli huwa r-rigal tal-Ispirtu, dak l-Ispirtu li kellu ikun magħhom fl-evanġelizzazzjoni, fil-predikazzjoni li huma kienu se jwettqu wara li Ġesu jitla s-sema. Ċertament l-Ispirtu kien dak li se jiddefendihom, kien dak li se jdawwalhom biex huma jippritkaw lil Ġesu. It-tielet u l-aħħar rigal huwa dak tal-maħfra. Ġesu jagħti l-Apostli is-seta li jaħfru d-dnubiet. Dak li intom taħfru jkun maħfur, dak li intom iżommu jkun miżmum. Ċertament dan huwa wkoll wieħed mill-ikbar sagramenti li tana Ġesu, s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, s-sagrament tal-qrar. U fl-episodju tal-lum ukoll naraw il-Ġesu li
jerġa' jidher lill-Apostli u jagħti ċanfira ħelwa lil Tumas li m'amminx fir-reżurezzjoni ta' Ġesu. U Ġesu jgħidlu biex jemmen u anki jgħid ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Ċertament fost dawn in-nies hemm aħna li ma rajniex il-Ġesu mqajjem il-mewt kif raw l-Apostli, imma aħna nemmnu li Ġesu tassew qam minn bejn imwiet. Ejja għalhekk f'dan il-ħadd, it-tieni ħadd tal-Għid nitolbu l-Mulej biex jieqaf magħna biex verament aħna nkunu strumenti ta' paċi, inħallu l-Ispirtu jaħdem fil-qalb tagħna u anki wkoll permezz tagħna il-Mulej isawwab fuqna il-maħfra li tant għandna bżonn fil-qalb tagħna. Il-paċi.